Il-Maltin għandhom l-akbar ċans li jsibu impjieg mal-ewwel wara li jtemmu l-istudji tagħhom fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea u lilin. Xedet dan statistika mill-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea l-Eurostat u li ġiet kwatata fil-Gazzetta Kulħadd. Fil-fatt l-istatistika tpoġġi lil Malta fil-quċċata tal-lista ta' 35 pajjiż li tinkludi ġganti bħal-Ġermanja, in-Norveġja, l-Awstrija u l-Iżvizzera. Fl-artiklu tagħha l-kulħadd qalet li Malta tinsab fl-ewwel post bi 93.4% ċans illi persuna issib impjieg minnu fih wara li tlesti l-iskola. Fit-tieni post hemm il-Ġermanja bi 92.7%. Min-naħa l-oħra mill-Maċedonja ta' fuq illi qed tittama li tissieħeb fl-Unjoni Ewropea fil-grupp li jmiss ta' pajjiżi. F'dan ir-rigward din għandha l-agħar riżultat ta' kif kisbet punteġġ ta' 57.2% ċans illi instab impjieg wara illi wieħed itemm il-vjaġġ edukattiv. Issegwi l-Maċedonja ta' fuq hemm it-Turkija b'57.8%. Intant f'nofs il-klassifika hemm pajjiżi bħal Franza fejn iċ-ċittadini tagħha illi jkunu għadhom kif temmew l-iskola għandhom anqas minn 76% ċans li jsibu impjieg mal-ewwel. Peress li l-istatistika tal-Eurostat tinħadem fuq it-3 snin ta' qabel illi persuna tkun temmet l-istudji imqar f'livell edukattiv sekondarju, l-effetti tal-pandemija qatt irid jiġu kalkulati aħjar. Minkejja dan bir-riżultati pożittivi kollha li nkisbu f'pajjiżna fl-aħħar sena fl-oqsma tas-saħħa u x-xogħol, grazzi għal miżuri bla preċedent li ġew introdotti mill-Gvern, pajjiżna aktar xi kompli tejjeb din il-prestazzjoni. Dwar din l-istatistika impressjonanti għal Malta, kumpanija bbażata f'Oxford Street Londra li tinkludi qatt ta' prattiċi multidixxiplinari bħal dawk ta' konsulenti u aġenti tal-proprjetà, qalet li dawn ir-riżultati jiġdu sistemi edukattivi impressjonanti u tkabbir fil-ħolqien tal-impjiegi li kien hemm fl-aħħar snin f'dawn il-pajjiżi.